Ebda proċess burokratiku m'għandu jitħalla jfixkel l-investiment. Għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'laqgħa li kellu mal-Assoċjazzjoni Maltija l-Iżviluppaturi l-MDA. Il-Prim Ministru sostna li l-prijorità ta' gvern ġdid se tkun li tonqos b'mod qawwi l-burokrazija. Huwa qal li se jiżgura li tkun indirizzata l-burokrazija dan filwaqt li jinħolqu aktar inċentivi biex in-negozji jinvestu aktar u bekk jinħoloq iżjed ġid għall-poplu Malti u għawċi kollu. Fost l-oqsma li se jkunu indirizzati hemm dak bankarju. Il-Prim Ministru sostna kif ċertu dewmien u burokrazija m'għandhomx ikunu aċċettabbli. Il-Prim Ministru wera l-impenn li se jkun qed jidħol f'din il-kwistjoni personalment, anke jekk is-settur bankarju ma jaqax taħt ir-responsabilità diretta tal-Gvern. Iżda saħaq li l-Gvern għandu l-obbligu li ma jkunx hemm sistemi inġusti li jfixklu l-investiment. Min-naħa tiegħu il-President tal-MDA Michael Stivala irringrazzja lill Prim Ministru li dejjem ta' każ il-proposti ta' din l-assoċjazzjoni. Sostna li dawn kienu proposti li ħallew il-frott u kienu pedament sod ta' rkupru ekonomiku f'pajjiżna. Stivala ippreżenta l-proposti l-ġodda għall-elezzjoni ta' din is-sena. Jakkumpanjaw lill Prim Ministru f'din il-laqgħa kien hemm id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-partit Daniel Mikallef, il-Ministru Aron Farrugia u s-Segretarju Parlamentari Chris Agius.